F'pajjiżna l-arti dejjem tispikka u biex tkompli tkun rikonoxxuta il-ħidma tal-artisti se tella r-raba' edizzjoni tal-Premji tal-Arti. Fit-Teatru Manwel ingħataw dettalji dwar in-nominazzjonijiet tal-premji għas-sena 2021 li b'differenza mis-sena ta' qabel se jkunu ffukati fuq żewġ aspetti li għandhom x'jaqsmu mal-kreattività tul il-pandemija. Christabel Catania li qed tamministra dan il-proġett spjegat kif din l-edizzjoni il-pubbliku jista' jinnomina l-iżjed żewġ proġetti artistiċi li laqtuh. L-ewwel premju għall-aqwa inizjattiva waqt l-imxija tal-COVID-19 u l-premju għall-aqwa produzzjoni waqt dan il-perjodu fejn se nkunu qed nippremjaw inizjattivi, forsi ħolqien ta' pjattaforma ġodda, forsi proġetti li ħadu xejra differenti. Iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Arti, Albert Marshall, stqar li daw il-premju huwa mod kif jintwera apprezzament lejn ħidmiet l-artisti li wrew reżiljenza minkejja l-isfidi tal-imxija. Imma minkejja dan kulħadd ħass l-uġieħ finanzjarju u allura ħsibna biex apparti l-mural u r-retorika wieħed qiegħed jgħidu fil-but u allura jgħin lil dawn l-artisti li batew finanzjarjament. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti José Herrera irrimarka kif il-Gvern ħa inizjattivi ta' sostena l-ħaddiema f'dan is-settur u fil-ġimgħat li ġejjin se jitħabbru aktar skemi ta' għajnuna. Għandek pereżempju l-għajnuniet fuq is-salari li ħana qed nagħtu, ovvjament nippuxjaw biex huma ħaddiema f'din l-industrija jieħdu il-massimu li jistgħu jieħdu minn dawn il-benefiċċji. In-nominazzjonijiet tal-Premji tal-Arti se jintlaqgħu sa 11 ta' Jannar u r-rebbieħa jitħabbru fis-7 ta' April tas-sena d-dieħla.